11 sena wara li Roni Azzopardi, magħruf bħala Sufu, kien ninstab ħati li poġġa bomba fiż-żejtun bl-iskop li joqtol l-sieħba ta' ħuħ u lieda, tressaq rikors fil-qorti din il-ġimgħa fejn ingħad li x-xutawlieni fil-każ issa allegatament iddikjara ma' ibben u missier Azzopardi li dak iż-żmien kien ħalef fil-falz. Fir-rikors jingħad li kontra dak li ddikjara fil-qorti fl-2013 ix-xhud issa ammetta li mhux minnu dakinhar kien għaraf lil Azzopardi bħala il-persuna li poġġa l-bomba. Ir-reat imur lura għal Ġunju tal-2005 meta Azzopardi kellu xi argumenti dwar wirt ma' Mary Rose Cassar, is-sieħba ta' ħuħ li kien inqatel f'Bormla fl-2001 fil-ġuri li kien sar 8 snin wara ix-xutawlieni Joseph Grima kien qal li hu flimkien ma' martu setu jaraw dak kollu li kien qiegħed jiġri fit-triq il-Madonna ta' Ħniena fejn kienet poġġiet il-bomba u kien xied li ra karozza tieqaf li Azzopardi ħreġ minnha u jpoġġi dak li ħasbu kien basket ta' żibel fit-triq u jitlaq. Martu Teris Grima kienet qalet li fil-borża li kienet qigla ħafna rat bħal batterija mqabda bil-wires. Hi qalet ukoll li biex ġarrita f'sit tal-kostruzzjoni kellha bżonn l-għajnuna ta' persuna oħra, Angela Bondin. Wara li poġġew il-borża fil-ġemp, in-nisa wafqu jitkellmu ftit u kien hawn li l-bomba splodit f'daqqa. L-isplużjoni kienet ħasdet il-ħajja ta' Angela Bondin filwaqt li kkawżat ġrieħi ta' natura gravi fuq Teris Grima. Intant fir-rikors li tressaq issa jingħad li Joseph Grima xed fals meta qal li kien fuq il-bejt tad-dar ma' martu biex jarmaw għall-festa. Id-difiża ta' Roni Azzopardi qalet li l-klijent tagħhom sar jaf li x-xhud beda jgħid li hu qatt ma identifika lill-akkużat bħala raġel li poġġa l-bomba. Kien hawn li hu informa lill-ibnu u lill-missieru li avveċinaw lil Grima. Jingħad li kien hawn li l-istess Joseph Grima qal li mhux minnu li jaraf li Roni Azzopardi bħala l-persuna li poġġiet il-bomba, tant li qal li jekk xi darba għalhekk u lest li jmur il-ħabs minflok Azzopardi. Għaldaqstant id-difiża qed titlob lill-qorti biex tikkunsidra mill-ġdid biex is-sentenza ħtija ta' Azzopardi f'Marzu 2013 titħassar jew tiġi revokata.